Il-manifest elettorali tal-Labor Malta flimkien huwa problema għall-gvern ta' Robert Abela. Dan saħħu l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat waqt podcast ippreżentat minn Rick Caruana fejn insista f'attakk fuq it-tmexxija Laburista il-gvern għadu lura fuq dan il-manifest. Dan kif saħaq illi l-programm huwa kbir daqs bibbja u jaf li lanqas faxar snin ma jitlesta. Il-problema hija bħalissa illi hemm programm elettorali qisu l-bibbja. Kemm fi ħaffar jien meta inħareġ, dan kif naħseb għasfaxar snin ma tagħmelhom dan l-affarijiet, ġifieri għax hemm ħafna. U naħseb għadna lura fuq. Fil-waqt li semmew diversi suġġetti matul 2.5 diskussjoni, domanda li ta' spiss saret kienet jekk Joseph Muscat ux se jerġa' kontesta l-politika, jew aktar minn hekk ux se kontesta mill-ġdid tal-leadership flok Robert Abela b'Muscat jilab kontinwament bid-diskors. Mistoqsi fuq il-kwistjoni ta' żieda fil-popolazzjoni u l-barranin minn barra l-Ewropa xprunati primarjament minn ekonomija mexxija mill-istess Joseph Muscat huwa qal illi sa 25 sen ilu ċoe fis-sena 2000, il-Maltin kienu jisseftru l-barranin u l-lum il-ġurnata qed iseftru lilna. Aħna poplu illi sa 25 sen ilu kellna l-barranin f'pajjiżna. Imma l-barranin aħna konna nseftruhom. Yes sir, jiġi l-Ingliż, all right, tmur tnaddaflu l-appartament. Rajt li sowa x'hekk kienet id-dinja dak iż-żmien immorru nagħtuh xiekol fil-restaurant għax aħna konna l-waiters, immorru iwasluh x'imkien għax aħna konna x-xufiera, illum il-ġurnata qegħdin f'pajjiż fejn il-barranin seftru lilna. Intant Muscat qal illi la darba l-gvern ma jkomplix jiffoka fuq il-ħaddiema barranin, il-Malti se jkollu japplika l-pensjoni privata. Ironikament, minkejja żieda fil-ħaddiema barranin, il-gvern ta' Abela xorta qed iħeġġeġ lil poplu japplika l-tali pensjoni. Dan fil-waqt li żied sen oħra ta' kontribuzzjonijiet. Jekk jien ħanibqa' fuq il-Maltin biss, m'għandniex biżżejjed tfal biex jaħdmu għalik u għalija biex meta aħna nkunu pensjonanti ikonna il-pensjoni, kalla tfisser li tagħmel pensjoni privata. Rigward il-każ ta' Vitals illi flimkien mal-ex-Ministri Edward Cicluna, Konrad Mizzi, Chris Fern u l-ex-Chief of Staff tiegħu Keith Kembri jinsab akkużat dwaru, Muscat għad lura milli jitkellem dwaru minħabba l-ordni tal-qorti. Iżda brabta mal-password tal-mobile illi ma tax lill-investigaturi talabhom biss biex jieħdu paċenzja. Il-password issa jekk iridu joqogħdu jfittxu l-affarijiet sa fenna fihom ma nistax nifhem għaliex bdew jfittxuha issa dan il-mobile u il-bidu kif qalu il-mobile. Ħudu l-mobile issa fidejkom, jekk ma rridtux tismawni. Right, tippretendux illi ħanoqogħdu nagħmlu noqgħod I go out of my way. Issa jieħdu paċenzja, joqogħdu jaraw dawk l-affarijiet. Tant, mistoqsim il-preżentatur Joseph Muscat qar li lest biex jagħmel dibattitu mal-ex-President ta' Repubblika Robert Aquilina. Dan fil-waqt li brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, Muscat saħaq illi dan il-qtil issarraf f'sentenza tal-mewt tal-ħajja politika tiegħu.